Fil-programm tal-lum se nħarsu lejn il-kitbiet ta' Arturo Merċieqa. Minn barra l-karriera distinta tiegħu bħala Prim Imħallef u President tal-Qorti tal-Appell, Ser Arturo kien bniedem ta' kultura vasta. Ix-xogħol ewlieni tiegħu huwa awtobiografija li kiteb bit-Taljan bl-isem Le mie vicende. Ser Arturo Merċieqa twieled ir-Rabat Għawdex fl-14 ta' Ġunju 1878. Huwa ħal edukazzjoni tiegħu fis-Seminarju ta' Għawdex u fl-Università ta' Malta fejn fl-1901 kiseb id-dottorat fil-liġi. Permezz ta' żewġ boros ta' studju huwa kompla jarrikkixxi l-arfin legali tiegħu f'Londra u f'Ruma. Fost l-antenati tiegħu insibu numru ta' nies distinti, fosthom avukati, periti u maġistrati. Missieru Bartolomeo kien tabib. Minn barra l-karriera legali, Merċieqa kien involut f'diversi gruppi u kumitati. Kien il-kofundatur taċ-ċirkolu La Giovine Malta, fejn kienu joħorġu rivista kull xahar bl-isem Malta Letterarja. Kien ħabriki fil-moviment Pro Lingua Italjana. Kien membru fiċ-ċirkolu Dante Alighieri, kien president tas-Soċjetà tal-Belle Arti u tal-Casino Maltese u numru ta' kumitati ta' festi u ċelebrazzjonijiet nazzjonali. Ta' età żgħira beda jinteressa ruħu fil-politika u kien involut fl-Assoċjazzjoni Politika Maltese. Fl-1907 Merċieqa ġie elett għall-ewwel darba fil-Kunsill tal-Gvern bħala rappreżentant ta' Għawdex u Kemmuna. Fl-4 ta' Frar 1908 Merċieqa żżewweġ lil Giuseppina Tabone u kellhom żewġ titfal. Ser Arturo kien strumentali biex titwaqqaf Fera tal-Banco di Roma f'Malta. Huwa ħasem attiv fil-Kungress Ewkaristiku tal-1913. Waqt it-tieni Gwerra Dinjija, diversi intellettwali li ħadmu favur il-kultura Taljana f'Malta ġew arrestati u internati. Fil-11 ta' Ġunju 1940 Merċieqa ġie mġiegħel jirriżenja mill-karigi pubbliċi tiegħu. Fil-31 ta' Jannar 1942 huwa safa deportat lejn l-Uganda flimkien ma' martu, bintu u numru ta' nies oħra. Ser Arturo miet fl-1969. Ser Arturo Merċieqa iddistingwa lilu nnifsu fil-qasam legali ta' pajjiżna. Fil-bidu kien anki ħareġ għall-politika ftit, imma wara segwa karriera legali. U nistgħu ngħidu kien wieħed mill-istilel fil-firmament legali, ġifieri nista' ngħidulu luminarju, ġenju f'dak li liġi, anke aktar as-sentenzi tiegħu, jiena rajthom kollha as-sentenzi tiegħu meta kien mħallef u tara ċertu profondità ta' ħsieb. Kien avukat ġenerali. Aħna ma ninsewx fl-istorja tagħna ħafna avukati ġenerali jsiru mħalfin u anki primi mħalfin, pereżempju Ser Adriano Dingli, J.J. Cremona, Ser Anthony Mamo. Dawn kollha kienu jaħdmu fil-uffiċċju ta' avukat ġenerali, saru huma stess kapijiet ta' dak l-uffiċċju u mbagħad saru mħalfin jew inkella addirittura mal-ewwel prim imħallef. U l-ewwel sar imħallef u mbagħad kien miet il-prim imħallef ta' dak iż-żmien Ser Michelangelo Refano, illi miet żgħir ħafna kellu xi 50 u 51, u allura fin-1924 il-Gvern għamel lilu bħala prim imħallef. Allura hu kien prim imħallef minn 1924 sa 1940, ma naraw għaliex waqaf fin-1940. Merċieqa qiegħda dmiru b'onestà u professjonalità. In-natura tas-sentenza tiegħu huma profondi u anki juru ċertu kuraġġ. U minkejja li kellu tendenzi favur il-moviment nazzjonalista, però kien objektiv ħafna, ġifieri fejn il-Gvern Ingliż kellu raġun, kien jagħtihulu. U ta' sentenzi favur l-awtoritajiet kolonjali bħalma ta' sentenzi kontra l-awtoritajiet kolonjali. Jekk nista' nsemmi tnejn mill-iktar importanti, waħda minnhom kienet kwistjoni ta' jekk fis-Senat żewġ senaturi kienu telgħux skont il-liġi jew le. U dawn minkejja li l-qorti kienet tiddeċidi tisfel li kienet irregolari l-elezzjoni tagħhom, baqgħu jivvotaw. Meta hu mbagħad iddeċieda li kienet irregolari l-elezzjoni tagħhom, peress li l-Gvern kellu maġġoranza ta' wieħed biss fis-Senat, annulla l-liġijiet kollha li kienu saru bis-saħħa ta' dawk is-senaturi li mhux suppost kienu hemm. Oħra li hija famuża u ssib anki fit-textbooks Ingliżi tal-liġi hija Strickland kontra Samut. Strickland lejn it-tmiem tal-karriera politika tiegħu ta' ħajtu kien għamel kawża kontra l-Gvern Ingliż biex jgħid illi jekk il-Gvern Ingliż ma jtinix lura l-Kostituzzjoni
u l-Parlament, il-Parlament propjament l-Assembleja Leġislattiva, eletta mill-poplu, m'għandux dritt jintaxxana. U ġiet quddiem Ser Arturo iddeċida favur Strickland. Issa qed ngħidha dan għax ma kinux laqgħu ħbieb, imma xorta waħda derlu li għandu raġun u taħ raġun. Bat il-Gvern Ingliż kien appella il-Privy Council dak iż-żmien stajt appella Londra u l-imħalfin Ingliżi qalbu dik is-sentenza. Imma din Strickland kontra Tammut issiba kkwotata f'diversi textbooks tal-liġi kostituzzjonali Ingliża. Il-karriera legali ta' Merċieqa intemmet ħestrem. Għaliex fin-1940 ġie internat. Anzi, ġie msejjaħ il-palazz u qalulu jekk ma tirriżenjax aħna għandna diġà dokument mingħand il-Gvern Ingliż biex inneħħuk. U huwa assigura li jieħu l-pensjoni u dak il-ħin stess kiteb l-ittra tar-riżenja tiegħu. Fejn naturalment qal jien ma naqbilx ma dak li qed tajtu fuqi li jiena xi teddida s-sikurtà u kien ħafna favur il-kultura Taljana. Kif kienu ħafna nies dak iż-żmien. Ħafna qabel ma Mussolini tela fil-gvern, ġifieri kienu favur il-kultura Taljana, kienu jitkellmu bit-Taljan, jħobbu l-kultura Taljana, eċetera. U kitiba dak il-ħin stess u qal mela jien m'għandix triq oħra ħlief nirriżenja. Għal-bidu ġie internat biss ġod-dar tiegħu, ġifieri ma kienx mal-internati l-oħrajn li kienu r-Rabat, kien internat fil-post tiegħu San Pawl tat-Tarġa. Però mbagħad fi frar tan-1942 ġie eżiljat, deportat lejn Uganda. U miegħu marru il-mara tiegħu u t-tifla tiegħu. Ġifieri dawn ma kinux ordnati li jiġu deportati, però ddeċidew illi jmorru miegħu xorta waħda. Għax hu kellu diġà ċertu età. U dam internat 3 snin, sa ma ninsewx li l-qrati Maltin iddeċidew li dik id-deportazzjoni kienet illegali. Iżda xorta waħda għal 3 snin sħaħ illegalment baqgħu l-Uganda u ġew lura f'Marzu tan-1945. Wieħed mill-aktar xogħlijiet importanti ta' Merċieqa hija l-awtobiografija li ġiet ippubblikata għall-ewwel darba fl-1947. Fl-1945 Arturo Merċieqa jasal ma' sħabu lura mill-Uganda, dawn kienu ġew internati nistgħu ngħidu b'mod illegali għaliex qatt m'għaddew ġuri. L-akkuża kienet li dawn kienu Taljani, ovvjament kien iż-żmien sensittiv tat-tieni gwerra dinjija u kien hemm il-biża' li daw b'xi mod ħanajtek iġibu il-faxxiżmu f'Malta. U Ser Arturo flimkien ma' numru ta' nies oħrajn, kien hemm wieħed minnhom kien spiċċa anki l-Uganda sempliċement għaliex kien sympathizer x'aqbad ngħid tal-tim tal-futbol Taljan. Ġifieri s-sitwazzjoni forsi minn banda kienet ukoll redikola meta tqis anke l-akkużi li saru. Kien hemm min kien jaħdem it-tarzna ukoll spiċċa eżiljat fl-Uganda, kien hemm nies bħal Nerik Mizzi, Vincenzo Bonello. U Ser Arturo jikteb ukoll il-memorji tiegħu kif għamlu Herbert Ganado, kif għamel Gauci, kif għamel Soler, fejn dawn jirrakkuntaw ħanajtek l-istorja tagħhom fl-eżilju din id-deportazzjoni illegali. Ser Arturo wkoll tajjeb wieħed inżommu li diġà fi żmien il-Gvernatur Boham Carter, il-Gvernatur ma kienx qed jarah daqstant sabiħ. Fil-fatt fid-djarju tiegħu jikteb li Ser Arturo huwa an unpleasant fellow waqt li ħagost jiltaqa' mal-kumplament tal-familja tiegħu, mal-mara tiegħu pereżempju lil Ser Arturo itih dan it-timbru. Diversi personalitajiet Maltin u Għawċin kitbu l-awtobiografija tagħhom. Kemm huwa apprezzat dan il-ġeneru ta' kitba f'Malta? Naħseb il-ġeneru tal-awtobiografija huwa interessanti, huwa ġeneru li naħseb huwa segwit ukoll anke minn dawk li jixtru il-kodba tal-militenzja, huwa ġeneru importanti wkoll għal min jiġi biex jikteb l-istorja. Ovvjament wieħed irid joqgħod attent kif jarhom dawn it-tip ta' kodba, għaliex fl-awtobiografija il-protagonista qed jikteb l-istorja tiegħu. U ovvjament ħadd żgur mu oġġettiv 100%, lanqas l-istoriku fl-aħħar mill-aħħar meta juża d-dokumenti ma jkun oġġettiv 100%, aħseb wara min qed jikteb l-istorja tiegħu. Aħna fortunati li għandna anki numru imdaqqas anki ta' awtobiografiji. Jinnaf Anton Buttigieg, Herbert Ganado,
Ovvjament l-autobiografija tista' tinkiteb ukoll minn nies li mhumiex daqstant importanti, minn nies li forsi m'għamlux wisq kontribut, però jista' jkun ukoll li l-autobiografija tikxiflek ħwejjeġ interni. Però jista' jkun ukoll li l-awtur ikun qiegħed anki jiċċensura lilu nnifsu, forsi dik il-ħaġa ma jkunx qiegħed jgħidha biex ma jidhirx ikraħ, speċjalment jekk l-atturi l-oħrajn ikunu għadhom ħajjin. Imma jekk inżommu dan kollu f'moħħna, l-autobiografiji żgur li għandhom anki l-importanza tagħhom bħala ġeneru. Wieħed minn dawn il-personalitajiet li tkellimna dwaru fil-passat huwa Herbert Ganado. X'hemm simili u differenti f'dawn l-autobiografiji? Naħseb wieħed ma jistax ipoġġihom fuq l-istess piece. L-ewwel nett Herbert Ganado għandu 4 volumi, Rajt Malta Tinbidel, u hemm min jgħid ukoll li kien ġej il-5 wieħed. Donnu Arturo Merċieqa jikkompressa, ħanajtek, il-ħajja tiegħu volum wieħed. Anki l-istil huwa differenti. Naħseb l-istil ta' Herbert Ganado huwa iktar letterarju, huwa iżbaħ ħanajtek minn dak ta' Arturo Merċieqa. Ta' Arturo Merċieqa forsi huwa iktar ħanajtek stil burokratiku x'naqbad insejjaħlu. Huwa forsi xi kultant iktar stil tekniku. Imma il-paġni ta' Herbert Ganado tħossom li qegħdin jikkomunikaw man-nies. Biex inkunu ġusti, Arturo Merċieqa prova jpoġġi kollox anki fil-kuntest, ġifieri kif jagħmel Herbert wara kollox, ġifieri jibda ħanajtek ħares lejn il-kolonjaliżmu Ingliż, għax wara kollox kien antikolonjali, veru li kien jemmen fil-kultura Taljana, imma ma kienx irredentista, ġifieri dan qatt ma xtaq li Malta taqa' taħt l-Italja u x'naf jien. Però l-istili naħseb li hemm baħar jaqsam, però xorta hemm il-kontribut naħseb huwa importanti anki mbagħad fejn tidħol l-iżvilupp tal-liġi f'Malta. Forsi s-sabiħ ta' Herbert huwa li jinżel ħafna anki fil-livell soċjali, ġifieri anki fil-qiegħ tal-piramida min naf hemm dawk il-passaġġi sbieħ fuq il-karozzi tal-linja pereżempju, apparti l-politika u ħwejjeġ oħrajn. Ta' Arturo Merċieqa naħseb hija iktar ortodossa ħanajtek, iktar formali. Li hu interessanti li ta' Arturo Merċieqa l-ewwel twildet fil-lingwa Taljana, waqt li ovvjament ta' Herbert inkitbet mill-ewwel bil-Malti, mbagħad ma' żmien anki inqalbet għall-Ingliż u ġiet adattata minn Michael Refalo. U fil-każ ta' Ser Arturo, ovvjament l-autobiografija mbagħad kienet inqalbet fil-lingwa Ingliża u riċentament grazzi għal Godwin Ellul inqalbet anki fil-Malti. Insibu 4 edizzjonijiet tal-autobiografija ta' Merċieqa. Dina il-biografija għandha lek ukoll ta' biografiji oħrajn. Għandek dik ta' Massimo D'Azeglio, I miei ricordi, mbagħad għandek ta' Silvio Pellico, Le mie prigioni, u allura ta' Arturo Merċieqa, Le mie vicende. L-ewwel pubblikazzjoni ħarġet fl-1947, wara kien hemm reprint tagħha fl-1984, u mbagħad kellek ukoll fl-1969 traduzzjoni għall-Ingliż ta' Josephine Burns de Bono flimkien ma' Edwardo Ellul. Wara fl-2010 il-Pin oġbu jippubblika it-traduzzjoni tiegħi għal-Malti bil-isem ta' Il-Mixja ta' Ħajti. Dan ħabat felu l-40 sena minn mewtu. Mhux faċli li wieħed jitraduċi xogħol monumentali bħal dan. Dana prattikament l-ewwel ħaġa li waslitni għalih kien minn narrattiva ta' Herbert Ganado, Rajt Malta Tinbidel. Ser Arturo Merċieqa u Herbert Ganado kienu kumpanji meta kienu ġew deportati minn Malta. U ħassejt li x-xogħol ta' Arturo Merċieqa kien biċċa mill-jigsaw puzzle illi kienet nieqsa. Ma kienet miktuba bil-Taljan u kienet miktuba bl-Ingliż u ħassejt li aħna bħala Maltin għandu jkollna l-istampa tal-verżjoni Maltija wkoll. U bekk inti għandek żewġ xenarji, dik ta' Ser Arturo u dik ta' Herbert Ganado, sabiex bekk nkunu nafu
miż-żewġ naħat id-dettalji preċiżi ta' x'kien hemm mhux ma kienx hemm. Arturo Merċieqa minħoss li rrid jikteb dina l-autobiografija tiegħu biex ngħidu hekk to set the record straight. Dana ovvjament kellu konflitt mal-Gvern Ingliż ta' dak iż-żmien. Huwa offra reżistenza paċifika għal dak illi kien qed joffri l-Gvern Ingliż billi kien jemmen fil-kultura Taljana u għal daqstant kien eventwalment ġie deportat minn Malta. Huwa kien leġislatur prim u fil-fatt l-imħallef Giovanni De Bono jirreferi għalih bħala a colossus of the law. Issa se naqraw silta mit-traduzzjoni tal-autobiografija ta' Ser Arturo Merċieqa li ġiet miġjuba għal Malti minn Godwin Ellul u li sem huwa Il-Mixja ta' Ħajti. Se naqraw silta mit-tieni kapitlu. Twelit, tifkiriet ta' tfuliti, id-disciplina ta' ommi l-ewwel skola, 1878. Twelit fl-14 ta' Ġunju 1878 ir-Rabat Għawdex, f'dar fi triq Vajrinġa u għamduni fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġorġ Martri. Il-parini tiegħi kienu it-Tiju Luigi Merċieqa, negozjant, u t-tija Giuseppa Paċ, li diġa semmejt. Jien kont it-tielet wilt billi qabli kien hemm oħti Antonietta li mietet tarbija u hija Felice. L-isem ta' Arturo li ma kienx daqshekk magħruf tajuli missieri li billi ma kienx jaf x'sejjer jaqbad isemmini, semmini għal gvernatur ta' dak iż-żmien, Sir Arthur Borton, li kien għadu kif wasal Malta. Madana kollu bdew sejħuli bix-xejra Taljana ta' Arturo. Merċieqa kiteb ukoll numru ta' xogħlijiet oħra bil-lingwa Taljana. X'kienet is-sitwazzjoni lingwistika f'dan il-perjodu? Sa' 1934 l-unika lingwa uffiċjali fil-qrati sadin taħt kolonja taħt il-ħakma Ingliża kien it-Taljan. U allura s-sentenzi kollha sa' 1934 huma bit-Taljan. Wara mbagħad dew isiru bil-Malti. Allura għandek parti mis-sentenza, jien naħriġ ktieb fuq is-sentenzi tiegħu huma mit-Taljan u l-parti l-oħra huma bil-Malti. Wieħed minn dawn ix-xogħlijiet iġib l-isem Canti dell'Esilio. Merċieqa stampa biss 200 kopja għal ħbiebu. F'dan il-ktieb naraw li l-Merċieqa jitkellem dwar l-eżilju impost fuqu, b'diskors li xaqleb lejn il-patriottiżmu, blajta ta' emanċipazzjoni politika, mingħajr ma ninsew it-tradizzjoni kultura Taljana ta' Malta. Issa se naqraw silta minn dan Canti dell'Esilio. F'waħda mill-poeżiji jirrakkonta kif kien jibda il-ġurnata tiegħu. Ġurnata al campo. Dico ora qual si svolge al deportato la vita eguale dietro al fil spinato. Svegliato dagli augelli al primo canto, fa le abluzioni alla doccia accanto. Scende dopo alla messa quotidiana, opera santa, compiendo pria che profana. Il tamburo a gran colpi a colazione, poi lo chiama, e con l'uovo e col giambone la papaya consuma, ed il caffè. Solo allora si sente saldo in pie. Dawk huma poeżiji propju li esprimu l-emozzjonijiet tiegħu, l-inġustizzja tal-fatt li huwa eżiljat u fl-istess ħin il-bot minn pajjiżu. Qed ngħid dan għax kien hemm inqal dawn marru tajjeb għall jbierek għax ma kellhomx il-bombi fuq rashom. Però apparti biex waslu l-Uganda għaddew minn waħda mill-agħar battalji navali fil-Mediterran li jkollok inti l-niesek ukoll f'Malta ma tafx ma kellhomx mobiles bħallhom, dik kienet sofferenza oħra. U mbagħad terġa' l-internati l-oħrajn, in-nisa tagħhom baqgħu Malta. Ġifieri għandhom il-familja bit-tfal huma qegħdin l-Uganda. Fl-1946 jippubblika Temi Minore Maltese. Dan ukoll insibu 200 kopja biss stampati. F'dan il-ktieb Merċieqa joħodna wara l-kwinti fid-dinja żgħira imma dinamika tal-qrati Maltin. Huwa jirrakkonta inċidenti u aneddoti bi preċiżjoni kirurġika, grazzi għall-osservazzjoni dettaljata li dejjem kellu Merċieqa. Il-ktieb huwa miktub b'lingwa mirquma u b'ton kultant umoristiku. Ħanisimgħu silta. Min Temi Minore Maltese, aneddoti e kommenti. L-ewwel aneddotu. Formole.
I soliti calunniatori accertano che quando l'avvocato annuncia al cliente l'esito felice della sua causa, gli dice abbiamo vinto la lite. Quando viceversa deve fargli nota una soccombenza, usa le parole avete perduto. Chissà perché. Hawnhekk qed jgħidilna li l-avukati meta jirbħu kawża li l-klijenti jgħidulhom irbaħna il-kawża, mentri meta jitilfu jgħidulhom tlift il-kawża. Min jaf għaliex. Xogħol ieħor ta' Ser Arturo huwa Marine di Gozzo u ġie ppubblikat fl-1958. Li lin mill-qrati u l-ħajja dinamika legali, Merċieqa jippreżentalna ktieb b'tomit sempliċi imma bi kważi intimità spiritwali. Donnu hemm xenqa li jirritorna lejn dak li kien jaf fit-tfulitu. Dan hu xogħol rari u li ftit jafu bih. Dan il-ktieb jurina bajjiet differenti f'Għawdex b'poeżija dedikata lil kull waħda minnhom. Insibu wkoll illustrazzjonijiet żgħar ta' kull waħda. Ħanaqraw silta minnu. Ramla. Il nome ti viene dall'arena e la fine sabbia rossastra è morbido tappeto al letto del tuo mare, all'ampio lido ricurvo, al fondovalle retrostante, verde di folti pini e canneti, e cosparge sino in cima dei due villaggi rivali i fianchi dominanti. Ricca di fama per i secoli è la tua storia. Hawnhekk qed naraw kif Arturo qed jiddeskrivi iż-żbuħija naturali tar-ramla l-ħamra. Ser Arturo Merċieqa ħadem qatih fil-qasam legali u dak letterarju. Huwa ħabrek kull fejn involva ruħu u anke meta ġie deportat baqa' jżomm id-dinjità tiegħu. B'dan wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor. Narawkom għal-jmiss.